Ebda blog dwar il-każ tal-4 tiljuni u pantera li qed jinżammu fi stat inuman. Dan minkejja l-awtoritajiet relatati kollha ġew informati, iżda l-gvern m'għandux ir-riżorsi neċessarji biex dawn jiġu rilokati f'post aħjar. Net News tkellem mal-preżentatriċi u l-producer tal-programm Vuċi għall-Annimali li żvelaw din l-istorja ta' kif dawn il-felini kbar qed jinżammu fi proprjetà privata fin-naxxar bla permess u b'mod illegali. Daryl Grima, attivist favur l-annimali u producer tal-programm, spjega li issa li ġie informat il-Veterinary Regulations Department dawn l-annimali li instabu bil-ġuħ u bil-għaċ huma responsabilità tal-gvern. Irridu nirrealizzaw li bħalissa issa l-VRD huwa l-gvern, il-Ministeru li huwa responsabbli għal dawn qtati għaliex ovvjament dawn kienu qegħdin jinżammu legalment u daħal il-gvern jintervjeni korrettament biex jagħmel. Iżda l-isfortuna huwa u din hija ħaġa li aħna kondenna ngħidu illi dawn il-każijiet ma waqgħx mis-sema, ċertament hija ovvja li hawn iżjed każijiet bħal dan, iżda l-gvern mhux ippreparat għal din is-sitwazzjoni biex dawn il-qtati se jkollhom jinżammu hemmhekk bil-fors għaliex il-gvern m'għandux l-istruttura illi fej dawn l-qtati jistgħu jinżammu. Grima spjega l-fost dawn l-juni hemm koppja li għadhom jagħmlu sal-lum stess b'riskju li din il-problema tkompli tikber. Fil-waqt li il-jun ieħor minnhom huwa il-jun xieħ. L-ikbar problema hija li m'hawnx l-istrutturi meħtieġa biex meta jinqala każ bħal dan jiġi għaliex inti għandek sitwazzjoni fejn għandek nuqqas ta' nfurzar, nuqqas ta' regolamentazzjoni, fejn għandek sfortuna li aħna ngħidu li għandna gvern li jagħmel business first, animals last. U din hija l-problema kbira li fl-aħħar mill-aħħar l-annimali qed jitħallew għall-aħħar. Il-preżentatriċi Antia Gallia esprimiet tħassib tagħha għal fatt li dawn l-annimali m'għandhomx fejn jiġu rilokati. Ir-riżulta li hemm 4 liuni u pantera li qed jinżammu fi stat ħażin ħafna. Sfortunatament passi li jmiss għadhom ma jafux ħajjiġri għax ovvjament post fejn jiġu rilokati dawn l-annimali ġo Malta stess m'għandniex u għal daqsent qegħdin jinżammu hemmhekk b'sorveljanza tal-Pulizija 24 siegħa. Intant persuni li tkellmu ma' dawn l-attivisti u li xtaqu jibqgħu anonimi qalu li l-jun minnhom kien instab bla ħajja wara li ġie mikul mill-annimali l-oħra. Tant kemm dawn l-annimali tħallew bil-ġuħ. Antia Gallia spjegatilna li huma se jkunu qegħdin isegwu kontinwament din il-proprjetà fejn qed jinżammu dawn l-annimali.